Fuq medda art ta' 10,000 metru kwadru f'Ħal Farruġ qiegħed jiġi żviluppat proġett ta' akkomodazzjoni soċjali li meta jitlesta ser ikollu 267 appartament u 300 garaxx u spazju għal vetturi. Fi żjara lix-xogħlijiet li qed isiru b'investiment ta' 40 miljun euro, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes qal li dan huwa l-akbar qasam ta' djar li ser ikun hawn f'Malta u se jagħmel differenza sinifikanti fis-settur. Il-proġett huwa mqassam fuq 3 blokok ta' appartamenti bla takmamar ta' sodda fl-appartamenti ivarja biex jilqa' ħtiġijiet differenti ta' min jeħtieġ akkomodazzjoni soċjali. Il-Ministru Rodrigue Galdes qal li dan il-proġett huwa konformi mal-Viżjoni 2050 li taħseb biex tiġi indirizzata l-lista ta' stennija għall-akkomodazzjoni soċjali. Żied jgħid li l-kwalità għolja li qed tintlaħaq fil-proġetti tal-akkomodazzjoni soċjali qed tiġi riflessa fil-kwalità tal-ħajja tal-benefiċjarji li jkunu jeħtieġu l-għajnuna tal-Istat. Assigura li l-Gvern se jibqa' impenjat jinvesti f'residenzi ta' kwalità u li jkun ta' spalla għall-familji.